L-aħħar stħarriġ tal-Bank Ċentrali ta' Malta fost l-intrapriżi f'pajjiżna wara li minkejja l-konflitti dejjem jikbru fl-Lvant Nofsani u l-kriżijiet ikkawżati, il-maġġoranza tan-negozji qed jistennew iżjed titjib fl-attività tagħhom fix-xhur li ġejjin. Tali sentiment li żdied għal maġġoranza ta' 49% tan-negozju fuq 42% mill-istħarriġ preċedenti u l-akbar riżultat pożittiv li ġie osservat fl-aħħar 3 snin. L-aktar li esprimew ottimizmu kienu kumpaniji tal-kostruzzjoni, tas-servizzi u dawk fil-manifattura. Mistoqsijin dwar l-andament tan-negozju fl-aħħar xhur, in-negozji f'pajjiżna sostnew li l-attività tiebet bil-kontra da dak li qed jiġri madwar il-bqija tal-Ewropa. Fil-fatt minn maġġoranza ta' 33% qalu li osservaw titjib fl-istħarriġ ta' 3 xhur qabel, iżda l-maġġoranza telet għal 41%. Sidinittant operaturi fl-industrija turistika wkoll innotaw żieda qawwija fl-attività. Dan anke jekk fl-aħħar xhur il-prezzijiet tal-vjaġġi tal-ajru għelew kif mistenni. It-titjib fis-sentiment ekonomiku joħroġ ukoll mir-risposti fl-istħarriġ li taw in-negozji meta ntalbu jgħidu jekk hux biħsiebhom jinvestu aktar. Fil-fatt maġġoranza ta' 27% tal-kumpaniji qalu li se jinvestu aktar kontra l-25% 3 xhur qabel, minkejja li jibqa' tħassib kawża tat-tensjoni fil-Lvant Nofsani u ċar li negozjanti f'pajjiżna għaddej minn żmien tajjeb, bil-proporzjon ukoll ta' dawk li jażlu li jollu l-prezzijiet jibqa' relattivament baxx.